حبيبي grazie tal-li għedin għawek il-lejla. Grazie, ma nisiex nżomkom ħafna bil-klim, imma nħob najt kelmtejn żgħar biex nintroduċi l-kanzunetti tiegħi. Qabel xejn, verament nixtieq nirringrazzjakom għaliex naf li kull wieħed u waħda minnkom hawnhekk għandkom xi ħaġa in komuni. U dik il-ħaġa in komuni hija n-namra li għandkom għal-lingwa Maltija. Għal-kanzunetti bil-Malti, kanzunetti b'identità Maltija. Kollha kemm intom l-għedinaw, kollha tħobbuhom. U vera, vera jew le. Qed tara, sirt naqra li nħu issa wkoll. Isma' ma parti hekk hemm ħafna nies hemm barra li qed isegwuna u di vera wkoll, eh? Li għadhom jaħsbu li l-mużika bil-Malti, l-mużika Maltija. Hija xi ħaġa forsi li l-lingwa tagħna hija ħarxa, allura l-kanzunetti tagħna huma goffi, il-lingwa tagħna tajba biex nitkellmuha bejnietna biss, li mhux tajba l-arti. U dawn huma persuni li aħna hemm bżonn nbidlulhom xi ftit l-idea hux vera, u jekk ma nagħmluhiex aħna l-artisti min ser jagħmilha? Min ser jagħmilna flokna li joqgħod jiddefendi l-lingwa tagħna? Aħna l-ewwel. Aħna l-ewwel li aħna nagħmluha. U jiena naqbel magħkom f'dan il-kuntest, ma naqbilx ma' dawk, naqbel magħkom, naqbel il-lingwa Maltija hija sabiħa, u għalhekk iddeċidejt li sa ċertu punt nieħu riskju biex nagħmel kanzunetti bil-Malti f'album. Album kollu bil-Malti f'kanzunetti li ktibt jien li rikaw mużika li ħareġ ġdid dan għadu friski, jekk tmissu għadu jaħraq għadu ħireġ. U ekku fil-fatt dan l-album li llum jinsab se jinsab għal-bejħu kollu, se nagħmilkom tliet siltiet minnu hawnhekk. Però kollox beda mill-għanja tal-poplu, jiġifieri kollox beda bil-kanzunetti li jien bdejt nesperimenta bihom f'dan il-festival. U għalhekk l-ewwel kanzunetta li xtaqt ninterpreta hija kanzunetta li biha ħadsem f'dan il-festival jisimha Il-lejla b'xejn, titkellem dwar l-imħabba ta' prostituta, ta' mara ta' triq, imma titkellem dwar l-imħabbiet l-oħra li mhumiex konvenzjonali, l-imħabbiet l-oħra kollha li joħorġu min-norma. Hija kanzunetta li tinstab fl-album, però jien se nsemmaħilkom bil-mod oriġinali kif ippreżentajt hawnhekk fil-festival, jiġifieri bil-pjanu u bil-vuċi biss. Isma' x'se ngħidlek bit moħħ f'għajnejja u leħni.
طوبت دان الهوسة لي كتفرق السج اتتشرتني بالموت Grazie, grazie ħafna. U minn dak in-nar ta' tnedija ddew issa xarejn xi tanqas insomma, però insomma l-ħaqt ħadt idea ta' dak li ntogħob mill-album, speċjalment dwar il-kanzunetti ġodda li qatt ma kienu nstema'. Waħda mill-aktar li niżlet tajjeb u b'mod sorprendenti anke ma' tfal kienet din li se nagħmel issa. Hija kanzunetta deskrittiva li titkellem dwar id-dar tan-nanna tiegħi u d-dar tan-nanna tagħkom ukoll ċerta li dwar dar tipika Maltija. Però nistidinkom toqgħodu attenti anke għall-vers tal-aħħar illi jgħid xi ftit aktar minn dak li tajt il-kanzunetta waħda. L-ewwel biċċa insomma, kanzunetta jisimha fid-dar tan-nanna. Tossok tal-ġopanazz fl-intrata s-sibra densa kbira msakra bil-katnazz u fuqa gwarniġ maħdum bid-dajab u l-iskultura u l-mara taġu fieħ tistajgila ħirġa mil-bittura fit-dar tan-nanna imxu vinir tal-kew bamotti b-dojler il-rakmat u Birtar it-tratti li fakruha fil-passat Ta' meta laħqu tfal Meta hi qadet barrina Meta ommi qadet bridesmaid Fit-tieġ tal-kuġina Fid-dar tan-nanna Salott antik motti bil-plastik Forma t-tektek fuq in-nar Grandfather clock li xini toq Tħossu wirijiet id-dar U tliet it-tfal jilagħbu nol jistaqmew fit-telliet Li joħolu Bozza tal-kamin U taħtu s-sendu font fejn Sakru t-falim arbin Mil-ħajtem kurċi fiss Li bħalu ma tanċi s-sib Meta taħdi minn qoddimu Iċ li trodlu s-salib Fit-dar tan-nanna Fil-ċina television zaħir Minn dawk ta' bla kulur T-xalu Il-ħwejjeġ ta' ġol friskatur U jisa korason Issa ħallik minn dak il-ktib Għaliex dal-waqt se jidlam Ejja b'siġu wara l-bib Fid-dar tan-nanna Salott antik motti bil-plastik Forma t-tektek fuq in-nar Grandfather clock li xi doq Tassu wirijiet id-dar U tliet it-tfal jilagħbu nol jistaqmew fit-telliet Li joħolu il-purtieri li tula qsir Armati fuq l-ultramodern u b'ħafna kundi tajiet
وداوكي تلات تفار مقاربة ورا البورتيري مهبين اللي مي فيتجو فيني لعبوا صدقت يخطو مع شورجي. غراتسي l-aħħar kanzonetta, ma qabel xejn nixtieq verament nirringrazzja l-ewwel nett lil Kunsill Nazzjonali għal-Lingwa Maltija illi verament ta' sostenn u appoġġ lil dan l-album għax rafih potenzjal insomma u jiena dan verament napprezzah. Grazzi wkoll lill-organizzaturi tal-għanja tal-poplu kif għedtilkom jiena u hekk sibt l-inkoraġġament li kelli bżonn biex nibqa' nikteb. U apparti jekk talli tawni ċ-ċans lillum inkantalkom dawn is-siltiet u li nippreżenta anke l-album lilkom hawnhekk li wkoll se jkun għalbejh hemm barra meta toħorġu. Imma parti jekk nixtieq nirringrazzja l dawk kollha li semgħu l-album dawk kollha li missom l-album u jiena naħseb li dak l-importanti li wara kollox dan l-album ikun esperjenza u jagħti anke iservi ta' ispirazzjoni taħjiel għal artisti oħrajn u biex verament insaħħu din il-fehma illi l-mużika bil-Malti mirquma tajba u l-mużika ta' sabiħ verament tista' tqanqal ħafna emozzjonijiet u tagħmel sens. Dinja l-aħħar kanzunetta jisimha jgħidu kien hawn raġel u titkellem dwar l-istorja ta' raġel li jgħib mir-raħal imma titkellem dwar ħafna elementi oħra tar-raħal. Nixtieqkom tisimgħuha. Grazzi ħafna. L-istorja intesiet, in-nies ħasbet li kien bidu